Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Mary Rose Kawki. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex fisem ibnek il-għażiż inkatru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ittra lil-Lud. Ħuti, ftakru f'dawk l-ewwel jiem lanqas biss ilħaqtu ddawwaltu bit-tagħlim li ma ġarrabtux bis-sabar ta' qbida ħarxa. Lil xi wħud minnkom għamlu minnhom spettaklu bit-tajjir u ħbejt quddiem kulħadd. Oħrajn minnkom kellkom jaqsmu fix-xorti ta' dawk li sabu ruhom f'dawn il-provi. Għax tassew intom ħadtu sehem fit-tbatijiet tal-priġunieri u fraħtu meta serqulkom ġiedkom għax tafu li għandkom ġid akbar li jibqa' għal dejjem. Tarmux mela l-fiduċja tagħkom għax din iġġib magħha ħlas kbir. Tassew li teħtieġu s-sabar biex tagħmlu r-rieda ta' Alla u tiksbu dak li hu wiegħed. Għax ftit ieħor, ftit ħafna u dak li għandu jiġi ma jdumx ma jiġi. Il-bniedem ġust tiegħi jgħix bil-fidi, imma jekk jerġa' lura jien ma nitaxxaqx bih. Iżda aħna maħniex minn dawk li jerġgħu lura biex nintilfu, aħna minn dawk li jemmnu biex insalvaw. Il-kelma tal-Mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-Mulej, is-salvazzjoni tal-ġusti mill-Mulej. Afda fil-Mulej u għamel it-tajjeb, għammar fl-art u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-Mulej il-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-Mulej. Erħi fil-Mulej it-triq tiegħek, afda fih u jagħmel hu juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek u d-dritt tiegħek bħal nofsinhar. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-Mulej. Il-Mulej isaħħaħ il-mixi tal-bniedem, iwettqu u jitaxxaq bitriqtu, jekk jaqa' ma jmurx għal tulu fl-art għax il-Mulej iżommlu idu. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-Mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-Mulej u l-ken tagħhom fi żmien il-għawġ, il-Mulej jgħinhom u jeħlishom mill-ħżiena, isalvhom għax fih jistkennu. Salvazzjoni tal-ġusti mill-Mulej. Alleluja, alleluja. Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: is-saltna ta' Alla hi bħal meta raġel ikun xeħet iż-żarrija fl-art, rieqet jew imqajjem bil-lejl jew binar, iż-żarrija tinbet u tikber bla ma jaf kif. L-art trott minnha nfisha l-ewwel il-barma, imbagħad iżbula, imbagħad il-qamħ mimli fi żbula. U meta l-frott isir, malajr il-bidwi imittidu għal-minġel għax ikun wasal żmien il-ħsad. U qal:
ma xiex sejrejn inqabluha is-saltna ta' Alla u bliema parabola infissruha. Isa żerrija tal-mustarda, din meta tinżera fil-ħamrija iliċken fost iż-żrieraħ kollha fuq l-art, imma wara li tinżera tikber u ssir l-akbar waħda fost il-ħxejjex kollha u toħroġ frijej wesin hekk li l-asafar tal-ajru ikunu jistgħu jistkennu għad-del tagħha. B'ħafna paraboli bħal dawn kien ixandrilhom il-kelma kif kienu jistgħu jifhmuha huma u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom. Imma lid-dixxiepli tiegħu meta kien ikun waħdu magħhom kien ifissrilhom kollox. Il-kelma tal-mulej. Is-saltna ta' Alla x'inhi? Mhijiex xi renju kif aħna nimmaġinaw il-pajjiżi u r-renjijiet ta' din id-dinja. Is-saltna ta' Alla hija il-preżenza ta' Alla fil-qalb tal-bniedem, fil-qalb ta' dawk li jiftħu qalbhom għalih. U għalhekk hawnhekk l-ewwel parabola, l-ewwel tixbija sabiħa li jagħtina l-mulej Ġesu hija proprju dik taż-żerrija. Għax ħafna drabi aħna naħsbu li s-saltna ta' Alla tiddependi minni. Il-fidi jeżjes hija rigal ta' Alla huwa don ta' Alla. U jeħtieġ li aħna wkoll ikollna dik il-paċenzja tal-bidwi li meta jiżra ż-żerrija ma jista' jagħmel xejn għajr li jistennija tikber. Jiġuni f'moħħi ħafna beżat li spiss ikollhom xi ġenituri u jiġu jgħidulek imma fader jiena it-tfal tiegħi abbandonaw il-Knisja, mhux xerstu lejn il-Knisja. Jiena dejjem eżempju tajthom tajjeb, jiena dejjem battom id-dottrina, jiena dejjem battom il-katekizmu. Taqtax qalbek. Jew inkunu aħna wkoll bħal dak il-bidwi li jistenna il-ħidma ta' Alla fil-qalb tagħna. Imma nkunu miftuħin għalih, nkunu disposti għalih. Jew għalhekk nitolbu il-mulej Alla biex il-kelma tiegħu, il-preżenza tiegħu timbet bil-mod fil-qalb tagħna biex imbagħad qalbna tikber u ssir tixbaħ il-tiegħu bħaż-żerrija tal-mustarda li ssir siġra u li tilqa' lill-oħrajn fi ħdana. Ħatkun hekk il-ħajja tagħna. Nies li kif aħna ftaħna qalbna għal Alla nkunu kapaċi niftħu qalbna għal ħutna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jew fiskiet inresqu issa lil-mulej it-talbiet tagħna. Nitolbu mulej għall-Knisja mqazza tiegħek biex hija tkompli tiżra fil-qalb ta' kull bniedem il-kelma tiegħek. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li qegħdin iħossuhom imtaqlin bil-pis tal-ħajja jew weħidhom jew abbandonati biex jemnu li inti qiegħed magħhom. Nitolbuk mulej biex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li jkabbar is-saltna tiegħu f'qalbna inti timla lil qalbna bil-preżenza tiegħek. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, il-mara li fetħet qalba għalik, għamel li l-familji tagħna tinstema' u tinżera kuljum il-kelma tiegħek. Nitolbuk mulej għal-morda
dak kollha li talbuna biex nitolbu għalihom. Għamel li jaraw l-imħabba tiegħek fil-preżenza tal-persuni li jduru bihom u jaqduhom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb tagħna. ħatiġi mulej is-saltna tiegħek fostna, għaliex inti l-ħajja. Għamel l-grazzja tiegħek tkompli timlina bil-paċi tiegħek f'qalb tagħna. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' bisliem mulej l-offerta tagħna u għamel li jkun ta' fejda għad qaddejs fis-salvazzjoni tagħna bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier qaddejs, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek l-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marja Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddejs ta' sewint mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi.
inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. If
mhux biss il-kelma talla nżeret fina dal-għodu, imma Kristu nnifsu. Jew inħalluh jikber, jew nagħtuh spazju fil-ħajja tagħna. Fiskiet għalhekk ejjew nirringrazzjawh għal preżenza tiegħu fostna u fina. Nitolbu. U Alla li tista' kollox qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna bi Kristu Siedna. Idu tliet avamarijiet npoġġu hekk il dak kollha li jitolbuna nitolbu għalija. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' Piju, il-firxedi tija, li tixedi meħabetek, u metana Marija. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Carmela, Paulek sebajt, sabiex tiġi żurtek, fisrejk jina rajt. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Ave Maria, ċidaw bil-jimili, dom sabrek moħija.